Aqra miegħi huwa programm tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu maħsub għal tfal fetajiet bikrin u għal ġenituri tagħhom. It-tim tagħna daħal wara l-kwinti ta' dan il-programm sabiex jitkixxef aktar dwar xogħol l-animaturi. Aqra miegħi huwa programm ta' Gost il-Qari immarat għat-tfal bejn 0 u 3 snin u l-ġenituri tagħhom, organizzat mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, fej fih isiru jinqara ktieb minn animatriċi li hija mħarġa mill-Aġenzija. Din l-animatriċi tanima l-ktieb u mbagħad jitkantaw taqbiliet u jsiru attivitajiet oħra ferriħa li dawn l-attivitajiet huma kollha adattati għat-tfal ta' din l-età taħt 3 snin biex it-tfal ikunu jistgħu jipparteċipaw, jagħtu sehem attiv flimkien mal-ġenituri tagħhom. Il-ġenituri tagħhom inħeġġuhom ukoll jipparteċipaw u anke fl-istess ħin qed jaraw jinqara ktieb jew tirrakkonta storja u jitgħallmu anke it-taqbiliet. Din l-età ta' 0 u 3 snin hemm ħafna żvilupp. Kważi l-iktar żvilupp tal-bniedem mhux kważi huwa. L-iżvilupp tal-bniedem huwa fl-ewwel 5 snin l-ikbar żvilupp tal-bniedem. Issa f'dan l-età ta' 0 sa 3 hija importanti li t-tfal jaħkmu l-lingwa. U meta f'dawn is-sessjonijiet fejn qed jisimgħu dal-vokabularju rik u sabiħ u espressiv tal-kodba u tat-taqbiliet u jisimgħu il-ħoss tal-lingwa qed jibnu isa din l-ixkora mimlija vokabularju u ħsejjes tal-lingwa. Il-qari bil-Malti huwa importanti għal din l-età. Jekk għandek il-ġenituri Maltin, ħajatu l-lingwa tajba bil-lingwa nattiva tagħhom. Tesponihom għal lingwi oħra, imma jekk inti l-lingwa tiegħek hija Maltija, trid tisponihom għal lingwa Maltija u jitalmu ħsejjes tal-lingwa Maltija li hemm ċertu ħsejjes ma nsibuhomx f'lingwi oħra. Għandna sessjonijiet bil-Malti u bl-Ingliż peress li aħna pajjiż bilingwu. Il-ġenituri jażlu li ma sessjoni jridu jmorru. Ġeneralment ħafna mill-ġenituri jażlu kemm sessjoni bil-Malti u kemm sessjoni bl-Ingliż biex l-itfal jesponuhom maż-żewġ lingwi. Is-sessjonijiet huma bl-aħlas u l-ġenituri jistgħu jattendu kemm iridu sessjonijiet. Isir f'diversi lokalijiet ta' Malta u Għawdex, isiru kemm filgħodu, fil-għaxija, s-sibt, kuljum barra l-ħadd. Bħalissa qed nerġgħu niftħu daw iċ-ċentri wara l-pandemija. Kull ġimgħa qed inżidu ċentri oħra sakemm nippruvaw nilħqu kull lokalità ta' Malta u Għawdex. Aktar informazzjoni dwar dan il-programm jinstabu fuq il-paġna tal-Facebook tagħna, kull ġimgħa tittella l-iskeda u dejjem tkun aġġornata minn ġimgħa l-oħra. Hemmhekk hemm l-informazzjoni fejn jiċċempel lill-aġenzija, fejn tirriserva post. Dejjem fuq il-paġna tal-Facebook Aqra miegħi Read With Me. Fost l-oħrajn, ekosistema letterarja b'saħħitha tista' tingħaraf mit-twaqqif u l-iżvilupp ta' għaqdiet mhux governattivi u entitajiet oħra. F'din ir-rokna, it-tim tagħna ltaqa' ma' Glenn Kallejja sabiex jitkixxef aktar dwar HELA, il-Hub for Excellence in the Literary Arts. Fondazzjoni HELA hija organizzazzjoni volontarja li tirrappreżenta l-interessi ta' kittieba, pubblikaturi, tradutturi u l-qarrejja. Jew dak kollu li għandu x'jaqsam mal-wirt letterarju Malti, kemm dak li ġie qabilna kif ukoll ix-xogħol letterarju li qed isir bħalissa. L-għanijiet ewlenin huma li nżidu l-għarfien u l-aċċess għal wirt letterarju Malti u li nirrappreżentaw nagħmlu xogħol ta' advocacy f'dak li jidħol l-interessi tal-stakeholders kollha li jinkludu l-interessi tal-pubblikaturi, l-interessi
tal-kittieba fosthom anke il-formazzjoni ta' kittieba ġodda, l-appoġġ ta' kittieba ġodda, eċetera. Jinkludu wkoll l-interessi ta' tradutturi, kemm dawk li qed jiġu formati issa kif ukoll dawk li diġà qed jippratikaw bħala professjonisti fis-settur. U nirrappreżentaw ukoll l-interessi tal-qarrija li mingħajrhom ovvjament is-suq ma jeżistix. Dal-partijiet kollha jiffurmaw l-ekosistema tas-settur tagħna, tas-settur letterarju. Il-kitba kreattiva magħha hemm marbutin setturi oħra, hemm il-settur ġurnalistiku, hemm l-istudju tal-lingwa u l-lingwistika, hemm l-istudji u l-professjonijiet kollha marbutin magħha. Ir-relazzjoni bejniethom hija waħda ta' interdipendenza. Meta sejjer wieħed tajjeb, il-bqija x'aktar sejrin tajjeb, meta sejjer wieħed ħażin, il-bqija sejrin ħażin. U allura kollha kemm huma jiddependu xi ftit jew minn xulxin biex isaħħu lil xulxin, biex iżommu lil xulxin kompetittivi, biex iżommu lil xulxin aġġornati u biex iżommu lil xulxin ħajjin, sħaħ, b'saħħithom. Bħalissa Fondazzjoni Ħela għandha żewġ proġetti imdaqsin li qiegħda timplementa bil-mod il-mod. L-ewwel wieħed għandu wiċċ pubbliku pjuttost prominenti dak jismu Raħal il-Letteratura fejn huwa qed nagħmlu dal-proġett pilota fejn qed badna Raħal tar-Rabat. U fir-Rabat nidentifikaw imkejjen differenti li huma għalli għandhom xi mod jew ieħor rabta mal-wirt letterarju Malti, mhux biss rabti. U allura qed nippruvaw inqajmu interess, qed nqajmu għarfien dwar dal-punti, dwar ix-xogħol letterarju marbut ma' dawn l-imkejjen u naraw kif permezz ta' prodotti letterarji, ġifieri qed nitkellmu fuq pubblikazzjonijiet regolari, qed nitkellmu fuq mixjiet gwidati marbuta mal-letteratura, eċetera, eċetera. Permezz ta' dawn insaħħu l-għarfien tal-prodott letterarju f'ħajjitna fir-Rabat. Nofsni għaraftek, wiċċek mhux ġdid. Ġejt ngħidlek f'widnejk, jien nafek x'imkien. U r-riħ sema' u seraq li kliemi, ma nafx għaliex. Bqajt ma tafx x'irrid. L-aħħar ħoss qabel iskiet ikun x'ikun. Basta tkun int. Ilna naħdmu għal żmien twil fuq depożitorju aċċessibbli online dwar kittieba u x-xogħlijiet tagħhom, inkluż ix-xogħlijiet ta' traduzzjoni, ġifieri hemmhekk għandna wkoll ix-xogħol tal-pubblikaturi u tradutturi, biex isiru aċċessibbli għal pubbliku internazzjonali. Il-letteratura tagħna tista' tkompli tistana permezz ta' traduzzjonijiet għal-ilsienna, filwaqt li s-suq lokali jista' jikber permezz ta' traduzzjonijiet mill-Malti. Nadja Mifsud għadditilna xi riflessjonijiet dwar it-traduzzjoni għal-Malti u mill-Malti. Huwa importanti li jkollna traduzzjonijiet għal-Malti ta' kotba barranin għaliex ħafna mill-kotba li nsibu fil-ħwienet lokali ikunu bl-Ingliż. Ovvjament aħna għandna aċċess għall-Ingliż hawn nies ukoll li jifhmu bit-Taljan, imma il-letteratura tinkiteb b'lingwi differenti u ġejja minn pajjiżi differenti. U naħseb li huwa importanti li jkollna aċċess forsi għal awturi li ġejjin minn pajjiżi li aħna inqas familjari magħhom. Mingħajr it-traduzzjoni tal-kodba tagħna bil-Malti lejn lingwi oħra, il-letteratura Maltija nistgħu ngħidu illi inkella tibqa' maqfula fuq il-gżira tagħna għaliex min iktar minna jitkellem bil-Malti ħlief il-Maltini li jgħixu barra. Jiġifieri hija importanti wkoll li aħna nkunu kapaċi nesportaw
minn kelli l-kelma ma toġobnix, imma għax qed nuża daqs li kieku letteratura kienet prodott, imma irridu nkunu kapaċi wkoll nesportaw il-kitbiet tagħna, l-awturi tagħna f'pajjiżi differenti. Il-Malti huwa lingwa li huwa konċis ħafna. Issa jiena naħdem nitraduċi għal Malti, imma naħdem spiss ukoll li mill-Malti inkun qed naqleb għal Franċiż. Il-Malti u l-Franċiż l-istruttura tagħhom hija differenti, il-Malti huwa konċis ħafna iktar. Hemm differenzi kultant bejn il-maskili u l-femminili. Pereżempju, ħafna minn nomi li huma maskili bil-Malti jiġu femminili bil-Franċiż u vice versa. Jekk qed ngħidu fuq il-qamar pereżempju, l-qamar għalina huwa maskil, bil-Franċiż huwa femminil, ix-xemx mbagħad niġu bil-maqlub. Imma anke affarijiet varji, affarijiet ta' kuljum. Hekk inti għandek poeżija u għandek ġbija madwar il-qamar, madwar ix-xemx, tara kif ħataħdem mod ieħor. Konna qed ngħidu kemm huwa importanti illi aħna jkollna aċċess għal litteraturi li ġejjin minn pajjiżi differenti. Wieħed mill-ispazji li għalija huwa importanti ħafna huwa il-workshop ta' traduzzjoni li aħna nagħmlu ma' Inizjamed u ma' Literature Across Frontiers kull sena li jkun qed isir fl-istess ħin tal-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta. U f'dan il-workshop aħna jkollna ftit awturi Maltini li jkunu mistednin u kol awturi minn barra, minn pajjiżi differenti. U mhux bil-fors minn pajjiżi tal-Mediterran, ġifieri ġieli kellna anke awturi mill-Asja. Ħafna minnhom ikunu mill-Mediterran. U li jiġri hu illi l-awturi l-ewwel jaqraw ix-xogħlijiet ta' xulxin u mbagħad ikunu qed jittraduċu x-xogħlijiet ta' xulxin. Allura inti tispiċċa mbagħad bit-traduzzjonijiet pereżempju lejn l-Sloven, lejn l-Iżlandiż, lejn l-Arbi, lejn it-Taljan, lejn l-Ispanjol, lejn il-Portugiż. Mingħajr traduzzjoni m'għandekx taħdid bejn kulturi differenti. Allura għalhekk hija importanti wkoll għax hija mezz ta' kif inti l-ewwel inti ħatimraħ, inti ħataqsam l-esperjenza tiegħek ma' nies li għandhom esperjenza differenti tal-ħajja. Hija xi ħaġa li taqqat naħseb ukoll b'mod forsi tinstema' xi ħaġa bħala naiv jew idealista wisq, imma naħseb li hija traduzzjoni hija importanti minn dak il-lat. Illi iġġelna wkoll nirrealizzaw kif jaħsibha ħaddieħor, kif jgħix ħaddieħor. Il-leksikon ta' Vassalli, magħruf ukoll bħala ktieb il-kliem Malti, huwa dizzjonarju minn idejn Vassalli u fost l-aktar kontribuzzjonijiet importanti li ħalla warajh missier il-lingwa Maltija. F'din ir-rokna, Dr. Olvin Vella jiftħilna tieqa għal fuq din il-ġabra. Il-leksikon huwa id-dizzjonarju ta' Vassalli huwa l-aktar xogħol li hu magħruf għalih. U qal li fih 18,000 kelma, imma l-akbar kontribut tad-dizzjonarju ta' Vassalli mhuwiex l-att tal-kliem għalkemm hu kotran, imma l-akbar kontribut huwa l-istruttura tad-dizzjonarju. Vassalli jagħtik il-kelma bil-Malti, jittraduċiha bil-Latin imbagħad bit-Taljan, jikkontestualizza biex jagħti t-tifsiriet differenti tagħha u jinnumerhom skont it-tifsira oriġinali, sekondarja, terzjarja, etc. Jiġifieri jekk jiena għandi kieku ħanitkellem illum il-ġurnata sewwa, ngħid il-kelma bank, Vassalli jagħmilli bank. Numru 1 tfisser struttura tal-injam jew tal-ġebel aktar xi li nista' npoġġi fuqha, imbagħad jagħmilli n-numru 2 post li nidħol fih biex insarraf iċ-ċekkijiet.
Jiġifieri Vassalli li jagħmel l-istess kelma jekk għandha ammont ta' tifsiriet jinnumerhom u joffri ġerarkija għalihom. Barra minn hekk jitfaħħom fl-idjomi, fil-frażijiet, fil-qwiel u dejjem jittraduċi kollox bil-lingwi li semmejna, bil-Latin u bit-Taljan. Vassalli kitbu meta kien Ruma imma hu jistqar illi kien ta' sikwit jinżel Malta biex jiġbor ċertu kliem li kien fomm in-nies tas-sena. Aħna nafu x'vera li Massudaxxa għandu vokabularju li huwa differenti minn tal-ħaddiet u il-ħaddiet għandu vokabularju differenti minn tar-raħħal. U Vassalli kien jinżel Malta, jiġbor dan il-kliem, jitla Ruma u hemmhekk jisaqsi l-Italjani għat traduzzjoni bit-Taljan. Id-dizzjonarju ta' Vassalli nistgħu ngħidu li huwa dizzjonarju modern. Għaliex kif inhu mibni isegwi il-forom, isegwi dik li ngħidula d-derivazzjoni, jiġifieri il-kliem kif jiġi minn xulxin. Ħanatu eżempju. Mill-verb kiteb noħroġ ktieb li huwa l-oġġett. U l-oġġett min se jikdbu? Se jikdbu il-kittieb. U dak li għandu quddiem x'inhu? Dak huwa il-miktub. Allura Vassalli joħroġlok 4 kelmiet mill-istess serq u jispjega ir-rabta ta' bejniethom. Id-dizzjonarju ta' Vassalli llum il-ġurnata insibuh diffiċli biex naqrawh sakemm ma nkunux minn ħaż-żebbuġ. Għaliex Vassalli kitbu biż-żebbuġi u joffri ħwejjeġ interessanti. Pereżempju, l-annimal li aħna ngħidulu ħmar u l-kulur aħmar meta tiżdied il-ħmurija tiegħu ngħidulu ħmar sar aktar aħmar, sewwa, Vassalli jagħtihom ta' żewġ kelmiet differenti. Wieħed ħmor u l-ieħor ħmar. Fil-Malti Standard it-tnejn li huma nagħmluhom ħmar. Għaliex? Għax il-leksikon huwa miktub biż-żebbuġi. Meta Vassalli reġa' mill-eżilju wara 19 sena fi Franza, l-ewwel ħaġa li jagħmel ħareġ manifest biex jiġbor il-flus għal dizzjonarju ġdid li din darba kellu jkun tradott minn Malti għal Franċiż u għall-Ingliż. Aktar tard insibu lil Vassalli ikkummissjonat mill-Protestanti Ingliżi biex joħroġ dizzjonarju. U meta miet ħalla warajh volum sħiħ li b'xorta ħażina intilef. Id-dizzjonarju ta' Vassalli huwa relevanti llum il-ġurnata għaliex huwa ġabar ħafna kliem li biż-żmien intesa, ma' żmien miet. Jiġifieri bis-saħħa tiegħu għandna ġabra imdaqsa ta' kliem illi ma kienx għalih ma konniex nafu li jeżisti fil-lingwa tagħna. It-tqabbil jintuża f'diversi sitwazzjonijiet differenti minħabba l-gost tal-ħoss, il-logħb bil-kliem u għax faċli nimmemorizzawh. F'din ir-rokna, it-tim tagħna ltaqa' mar-riċerkatriċi Janika Xkembri Fava sabiex jitkixxef dwar it-tqabbil fil-politika. Il-popolin f'kontesti topiċi bħal politika jitqanqal biex jibni l-versifikazzjonijiet tiegħu u jkun jista' jikkomunika. Il-partitarji ta' sistema politika tipikament polarizzata f'Malta ħolqu taqbiliet b'inverżjoni bejn it-ton faħħari lejn l-ideoloġija tal-partit tagħhom u t-ton offensiv jew xejjieni lejn il-partit ta' kontrihom. It-taqbiliet politiċi ta' dan iż-żmien sal-aħħar elezzjoni li għaddiet kienu aktar taqbiliet fuq xi melodija minn kanzunetti popolari li fihom il-partitarji jinkludu anke xi kliem vulgari biex inigżu jew anke jqanqlu iktar pika ma' ta' kontrihom.
Fost eżempji ta' taqbiliet politiċi li ltqajt magħhom matul ir-riċerka tiegħi se nsemmi xi wħud milli Giusy Gatt, riċerkatur ta' tradizzjoni orali u li jeni ħafna fl-istħarriġ li għamilt. Giusy Gatt sema u esperjenza ħafna mit-taqbil li qalli u għalhekk sibthom interessanti ħafna. Gatt beda mis-snin 60 meta l-Arċisqof Gonzi kien tal-interdet lill-Laburisti u lil min jivvotalhom. Skont Gatt, il-Knisja kienet torganizza ħafna laqgħat reliġjużi fuq il-fosos tal-Furjana li għalihom kienu jorganizzaw il-privates minn kull belt u raħal u l-fosos tista' tgħid kienu ikunu maħnuqa bin-nies. Skontu l-iktar importanti kien l-ewwel ta' Mejju li ġie dedikat lil San Giuseppe Ħaddiem u Kristu Re. Dak iż-żmien il-kelliema ma kinux jonqsu milli jsemmu l-edewwa tal-Knisja u kliemhom kien faċilment jinftiem f'kuntest politiku. Kienu kun hemm il-banda u n-nies kienu jafu l-kliem ta' xi żewġ innijiet. Kien jindaq l-innu uffiċjali tal-Vatikan u Gatt baqa' jiftakar it-ton u żewġ strofi minnu. Viva viva il-Papa, viva l-isqof mis-Sir tagħna illi bħila kbira qed imexxi lil Maltin. Ma nħallux l-edewwa jisirqulna l-fidi tagħna. Aħna konna, għadna u nibqgħu mal-Arċisqof Maqudin. Skont Gatt l-aħħar żewġ versi kellhom ukoll verżjoni oħra. Aħna l-Kristu rridu magħna biex noħorġu rebbiħin. Issa dak kien innu imma mbagħad hemm taqbiliet oħra li ħoloq il-popolin, xi drabi f'forma ta' botta u risposta u bla dubju jidħlu wkoll fil-personal. Ngħidu aħna għatta kelliema fir-riċerka li għamilt stqarru din it-taqbila li kienu ħolqu l-partitarji Laburisti li tinkludi isem politikant u l-laqam li tawh il-partitarji Laburisti. Le, imbagħad jissemma l-isem tal-politikant Assassin tal-Maltin. Le, lil jerġa' jissemma l-isem tal-politikant ma rridux. Gatt ukoll qal li din kienet fl-aqwa tagħha fil-bidu ta' snin 70 u f'dawk l-istess snin, speċjalment fid-dimostrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju li l-Labor kien jagħmel, demostrazzjonijiet kbar tista' tgħid bil-belt maħnuqa bin-nies u Laburisti kollha jgħidu viva l-kbir Dominku Mintov, kemm hu sinċir lejn Artwelidu, min għandu lali jkompli jżidu min m'għandux naraw x'nagħmlulu, nagħtuh xi daqqa u nitfgħuh minn tulu. U l-qżis li għandu nneħħulu. Viva l-kbir Dominku Mintov. Taqbiliet bħal dawn hemm iktar fosthom din it-taqbila li qaluli qatt ta' kelliema. Mortin errant Patri xwejjaħ għas-soluzzjoni ma tanix qedlu jien inżomm ma' Mintov għalli Mintov komunist intu minn għandek u morħud. U jekk jidirlek li żbaljajt inżel kokka u L-ironija u l-parodija huma mezz importanti ta' espressjoni pikuża f'kuntesti bħalma huma l-okkażjonijiet politiċi. Ir-rima hija wkoll ingredjent importanti kemm biex il-popolin tkun faċli għalih li jiftakar it-taqbila kif ukoll biex iwassal it-tingiża ironika kontra l-partit avversarju tiegħu jew it-tifħira li jrid iwassal lejn l-ideoloġija tal-partit tiegħu. Billi dawn it-taqbiliet huma topiċi, importanti li minn żmien għal żmien jinġabru biex ma jintilfux u anke għax jirriflettu aspetti mill-istorja tal-politika f'Malta. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.